Sillej, fil-palazz fejn naħdmu u ġat waħda tinkiteb li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ħara jien x'paċenzja nieħu wkoll. Fejn rathom in-nemel di? Fejn rathom? Naħseb jiena fil-ġnien marret. Hemm rathom in-nemel u gerfxet maw. Tittarax tivvintali, xi dwejja għandha. Jien taf fejn qed narahom in-nemel hu. Wawa, fuq il-mejda. Fuq dal-ktieb. In-nemel ta' Kelina. Ara ġej, ħanaraw naqra. Dak ktib sabiħ, ħanaqraw ftit. Kelina ġiet mix-xirja. Hija tagħmel xirja kbira kull nhar ta' Sibt. Kelina daħlet fil-kċina biex tpoġġi l-affarijiet posthom. Hija sejra l-qudies tas-sitta. Fil-kċina daħal in-nemlu ta' Sura. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu s-sufarina. In-nemlu sejjer minn hemm malaw. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' Rixu. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-kuċċarina. In-nemla sejra minn hemm alaw. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' Ċeċa. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu s-sikkina. In-nemla sejra minn hemm alaw. Fil-kċina daħal in-nemlu ta' Bigu. Ejja ħanżarba kull baw, ħanieħu l-mandolina. In-nemlu sejjer minn hemm alaw. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' Kama. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-panina. In-nemla sejra minn hemm alaw. Fil-kċina daħal in-nemlu ta' Fulu. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-plattina. In-nemlu sejjer minn hemm alaw. Fil-kċina daħlet in-nemla ta' Natu. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-aġina. U n-nemla sejra minn hemm għalawn. U fil-kċina daħlet in-nemla ta' Bażi. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu werqa tursina. In-nemla sejra minn hemm għalawn. Fil-kċina daħal in-nemlu ta' Xapu. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-pudina. In-nemlu sejjer minn hemm għalaw. Fil-kċina daħal in-nemlu ta' Ħefu. Ejja ħanżarma kull maw, ħanieħu l-vetrina. U n-nimlu sejjer minn hemm alaw. Kelina daħlet fil-kċina. X'sar mis-sufarina u mill-kuċċarina u mis-sikina, mill-mandolina, mill-panina, mill-plattina, mill-laġina, mill-werqa tursina, mill-pudina, mill-vetrina. Where's qed Kelina? Kemm kien hawn nemel? Issa taf x'qed naħseb. Għax qisu dal-aħħar kulħadd bis-sinjali qed qisu qiegħed ikellimni. Ma nagħmlux mod, rat lill-ktieb u għalhekk qaltli mmur neħħi n-nemel minn hemm ġew. Issa tajt li trid. Laqwa li qrajt. Ħammur ngħidilha li tajt ngħidilha li sibtu jew ma sibtux. Ma nafx, ħanieħu l-ktieb miegħi u naħseb ftit.